Fil-tieni partita li kellna llum mill-tim ta' rebaħ li dak ta' Sliema bl-iskor ta' 3-1. Kienet rebħa tajba għall-tim ta' Rabat, tim li kellu difiża tajba, difiża li kontrollat tajb lill-tim ta' Sliema fil-waqt li flatta kellhom plejers perikolużi bħalma kien Michael Kutajja fil-waqt li Michael Vaj beda jagħti kontribut tajjeb f'nofs il-ground. Il-tim ta' Sliema fil-tieni taqsima tibu ħafna fil-lob tagħhom wara partita medjokri fl-ewwel taqsima, iżda anki fit-tieni taqsima kienu nieqsa minn dika l-edejat biex huma jippenetraw u jifdu id-difiża tal-tim ta' Rabat li fija Silvio Vella illum kien plejer kolonna li fuq tfarku diversi attakki. Naraw il-punti prinċipali li kellna fil-partita wara biss 5 minuti it-tim ta' Rabat mar fil-vantaġġ. Kien hemm Franco da Gabriele li daħal fil-kaxxa ġi waqa' bejn żewġ plejers tal-tim ta' Sliema ġi mod il-penalti mir-referi Alfred Mikallef u Ronald Cherry ma żbaljax mill-11 metru. Fi 17-il minuta kien hemm ċans ieħor għall-tim ta' Rabat fejn Michael Kutajjar ixxuttja minn pożizzjoni ankolata iżda l-goalkeeper Mallija irnexxielu isalva. Fil-31 minuta mbagħad it-tim ta' Rabat mar fil-vantaġġ kien hemm Michael Vaj li seraq ballum tajjeb f'nofs il-ground tal il Kutajjar li kien qiegħed javvanza dan daħal fil-kaxxa u minn pożizzjoni angolata qelb lill-goalkeeper tal-tim ta' Sliema Tony Mallija. Il-tim ta' Sliema lejn tmiem tal-ewwel taqsima rnexxielu jnaqqas il-marġu tal-iskor meta kien hemm Suda, anzi kien hemm il-plejers li miesu li ġim waqqa fil-kaxxa u Suda u mbagħad fil-11 metru rnexxielu jelef il-goalkeeper Rabti Charlie Gallia mir-rebound wara li Charlie Gallia kien sarva l-ewwel xut u isir l-iskor 2-1. Fit-tieni taqsima tjieb il-logħob minn żewġ timijiet speċjalment mit-tim ta' Sliema. Suda li kien attiv ħafna jiġri minn naħa l-oħra u anki jimmarkaw Silvio Vella u fuq naħħa u Ronald Cherry fuq naħa l-oħra ra xhutt tiegħu li jiġi salvat għal corner u mbagħad mill-xhutt ieħor kien hemm ir-rebound li minnu Simon Grech tefa' qoli. Wara 5 minuti mbagħad kien hemm xhutt ta' Gordon Asha minħata t-tim ta' Sliema fejn laqgħa Charlie Gallia. U fit 13-il minuta il-tim ta' Rabat l-aċċerta r-rebħa. Ġi waqa' Ronald Asha fil-kaxxa minn Edmond Sammit u mill-penalti Ronald Cherry skorja għal 3-1. Dan fil-fatt kien ukoll is-seba' penalti li ġew mogħti minn Alfred Mikallef ir-referi dana l-istaġun. Lejn tmiem tal-partita kien hemm kolli ta' Suda li ħoloq periklu u kien hemm ukoll ċansi ieħor ta' Suda li iżda spiċċa għal corner. Riżultat finali Rabat 3-1. Għal-mell tar-Rabat joħroġ tajjeb iżda kienu l-melli ħalli fit 12-il minuta f'kontrattak kien Richard Berman li għal ftit ma ngannax bil-goalkeeper Rabti iżda x-xutt tiegħu ġie mill-qoħ. Fil-20 minuta mbagħad kien hemm xutt ta' Rodrik Asha u l-plejer li beda jaħdem ħafna llum għat-tim tar-Rabat li ġie mill-qoħ mill-goalkeeper Joe Muscat. Rabat hawnhekk bdew javvanzaw tajjeb u kellna anki xutt ta' Clive Mizzi li għadda ftit barra. Fil-32 minuta mbagħad kien Emmanuel Grech li ġie mibdul minn flok u daħal Viktor Caruana. Emmanuel Grech kien xi ftit imweġġa u rajna żewġ azzjonijiet tajba hawnhekk minnaħa tat-tim tar-Rabat. Kien hemm ħeder mill-mellieħa l-ewwel u mbagħad mir-Rabat. Ħeder lura tal-Silvio Vella li għal ftit ma ngannax bil-goalkeeper tiegħu stess iżda rnexxielu jsalva u mbagħad ir-Rabat wieġbu b'azzjoni tajba fejn kien hemm iżda il-goalkeeper Joe Muscat li ntefa' f'saqajn Rodrik Asha li kien daħal fil-kaxxa biex jixxutja. Fil-35 minuta mbagħad wasal l-ewwel gowl Rabti. Kien hemm Michael Kutajjar li f'azzjoni tajba Rabtija ta' il-cross għal kaxxa Silvio Vella kontrolla tajjeb sidru niżel il-ballum u tefa' il-ballum fix-xibka biex jiftaħ l-iskor. Għaddew 4 minuti u t-tim ta' Rabat żied il-vantaġġ. Kien hemm cross fil-kaxxa der dan il-cross mingħajr periklu iżda żewġ difensuri Kevin Gambino u Francis Vella tfixklu f'xulxin daħal Rodrik Asha plejer dejjem attent u viċin il-ballum biex sara il-ballum u xxittja u jeleb il-goalkeeper tat-tim tal-Mellieħa għal iskor 2-2. Fil-tieni taqsima l-partita ftit kellha azzjonijiet l-andament tagħha kien ħafna differenti. Rabtin jiddefendu jikkontrollaw tajjeb lill-avversarji u l-Mellieħa jsibu diffikultà biex huma jinfdu d-difiża. Iżda mbagħad rajna lill-tim tal-Mellieħa jdaħħal lil Dennis Fenech, il-player coach li dan il-plejer beda jipprova jxuttja mill-bot kien hemm żewġ azzjonijiet li fihom kien perikolus ballum ġim il-qoħ u ieħor għadda ftit barra. Iżda mbagħad ħassar kollox fl-aħħar meta dana Jim Ketchy mir-referi. Fil-42 minuta wasal il-gowl tal-Mellieħa, kien hemm żonje ta' free kick, il-ballum ġie klirjat għal corner tajjeb mill-goalkeeper, mill-istess corner mbagħad kien hemm doqqa bir-ras ta' Kevin Gambin li qelep għal kollox li goalkeeper Rabti
għall-iskor dejbujħed. Naraw l-azzjonijiet importanti li kenna fil-partita. Wara 13 minuta kien hemm minata t-tim tal-Furjana cross ta' Marlow insidjus ħafna issa għadda ftit għoli. Mbagħad fil-20 minuta kien hemm attakk minħata t-tim tar-Rabat u Michael Kutajjar irċieva fil-kaxxa dan xutja u l-ballum għadda ftit barra. Fil-38 minuta Michael Kutajjar plejer attiv ħafna minħata t-tim tar-Rabat raxxu tiegħu ankulat jiġi mill-qoħ minn Kluwit u mbagħad mir-rebound ma laħaqx Rodri Kaxa biex it-tim tal-Furjana ħeles azzjoni hawnhekk perikoluża. Il-Furjana mbagħad wieġbu bi free kick li ġemgħoti minn Puttiġieċ li dana għadda f'titoli u l-ewwel taqsima għed bit-tim tal-Furjana jkollu cross tajjeb ta' Buzutil iżda Richard Buħaġar jitfa' ftit barra. Fit-tieni taqsima t-tim tal-Furjana ħareġ b'aktar determinazzjoni u wara 8 minuti rnexxilhom jiftħu l-iskor. Kien hemm cross minn Buħaġar niżel fil-kaxxa żgħira daqa bir-ras ta' Klori tiġi klirjata minn De Gabriele biex il-ballum reġa' ġi loose ball għand Richard Buħaġar ma tal fil-kaxxa u dan xutja u elef lill-goalkeeper Galja. Fil-15-il minuta jerġa' jkun John Buttigieġ hawnhekk li jagħmel azzjoni tajba, jqbatilha tajjeb jaqbis tliet plejers jidħol fil-kaxxa jixxutja u l-ballum tiegħu fil-baxx jiġi mill-qoħ minn Galja. Fil-22 minuta wasal it-tieni gowl kien Miller li baqa' jinsisti jidħol fil-kaxxa minn xutta angulat tiegħu jixxutja l-ballum jiġi fis-sforz li Silvio Vella biex jikklirja imbara mal-ġewwa minn fuq dan il-plejer biex jgħelab lill-Galja għall-iskor 2-2. Fil-24 minuta t-tim tar-Rabat seta' naqas il-marġi tal-iskor jerġa' jidħol fil-partita iżda x-xutt minn 11-il metru ta' Ronald Cherry dan għall-penalti ġie mill-qoħ tajjeb minn David Kluwit. Fil-34 minuta t-tim tar-Rabat imbagħad naqas il-marġi tal-iskor kien hemm penalti ieħor meta ġie waqa' fil-kaxxa il-plejer tat-tim tar-Rabat biex Franco De Gabriele jara x-xut tiegħu l-ewwel wieħed jiġi mill-qoħ minn Kluwit iżda mbagħad mir-rebound irnexxielu jiskorja. Lejt min tal-partita rajna azzjoni tajba jakkwista ballum tajb Crawley għat-tim tal-Furjana f'nofs il-ground jibqa' javvanza waqaf ftar fil-kaxxa u jixxutja għar-rokna biex jeleb lill-Galja u jaċċerta r-rebħa għat-tim tal-Furjana bl-iskor ta' 3-1.